Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li se jieħu post Michael Piccinino se jitħabbar b'mod imminenti u se jkun Charles Bonello l-eks segretarju personali ta' Lawrence Gonzi. Fl-aħħar ġimgħat il-klikka ta' Gonzi li għad għandha ħakma kbira fil-Partit Nazzjonalista baqgħet timbotta l-isem ta' Bonello missier deputat Bernice Bonello. Charles Bonello ma kienx l-isem naturali. Issemmew nies bħalli hemm xi berras li anki ntużat it-Times biex jingħad li huwa papabbli għal din il-kariga wara li kif kienet qalet il-gazzetta kulħadd Michael Piccinino kien se jitqaċċad. Iżda fuq xi berras il-klikka ta' Gonzi bdiet tgħid li dan mhux ta' stoffa u lil Bernard Grech ordnatlu li jkollu lil Bonello miegħu għax hu deskritt bħala sigur. Jidher ukoll li se tintuża l-medja tat-Times biex timbotta isem Charles Bonello li anki sorsi għalunna li se jirreżenja mill-Kunsill Lokali tal-Fgura biex f'Marzu isir Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Jingħad li l-fazzjoni estremista mmexxija mill-kap de facto Carol Aquilina bl-appoġġ tan-nies li kienu l-ewlenin f'Gonzi PN iridu llum qabel għada itajru lil Michael Piccinino minn hemm. Bħalissa Piccinino qed jintuża wkoll bħala l-ħaruf tas-sagrifiċċju fil-kwistjoni tal-bolol mhux imħallsa tal-ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista. Mal-Avim Malta, il-Partit Nazzjonalista ammetta li kellu l-problemi biex iħallas dak dovut biex il-ħaddiema tiegħu ikollhom il-pensjoni. Anki Bernard Grech ma ċaħatx u ma kienx kategoriku dwar il-fatt li qed iħallu l-ħaddiema tal-partit tiegħu lampa stampa tant li anke l-Malta Today innutat dan. Mhux ċarx ħajkun qed jagħmel Charles Bonello li fi żmien Gonzi PN kien beda dan it-gerfix kollu u baqa' għaddej fi żmien Simon Busuttil. Mhux magħruf ukoll jekk issa li One News u qabel il-gazzetta kulħadd żvelat l-isem ta' Charles Bonello narawx it-tħabbira imminenti tiġi posposta biftit ħallinat li tieħdet xi falza stikkas dal-verità hi magħrufa kullimkien li Bonello se jispiċċa l-mibgħu ta' Gonzi fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant wara li żvelajna din l-aħbar fuq is-sit one.com.mt, Charles Bonello innifsu konferma mat-Times li se jkun qed jitfa' ismu għal din il-kariga wara li ġie avviċinat minn xi nies.